il-miliet. Mela, minn hawnhekk immorru għandna ħarra tal-istudios, aħna ħanqogħdu ngawdu il-vuċi sabiħa tal-du, mbagħad wara mmorru nkellmuk fil-imkien. Mela mmorru ngħidulu kelma. Għalkemm sirġ hawn ma jagħmilx u borra ma tinżilx jibgħattu lil wilfit toroq u l-vetrini mixawlin is-siġra tal-miliet imżejna fil-ħula u fl-ibliet kulħadd bil-bambi f'maxtura u l-preżempju imdawlin. Tieni żmien il-miliet, żmien il-paċi, żmien il-ħbieb. Tieni żmien il-miliet, żmien il-paċi, żmien il-ħbieb. Kulħadd dik it-missima kif jasal żmien il-miliet. Wienet mimlija imfawra bin-nies, kulħadd jixtri rigali bla qis, kulħadd jixtieq ġid lill-ajru in-nisrani kif għandu jkun. Rettini armati bil-bir, bil-botot jitebħu dal-qawwi mżejnin. Inħoss qalbi tmut bil-fer kif jaslu da żminijiet. Tieni żmien il-miliet, żmien il-paċi, żmien il-ħbieb. Tieni żmien il-miliet, żmien il-paċi, żmien il-ħbieb. Kulħadd dik it-missima kif jasal żmien il-miliet. Bravo. Proset. Ejna għatmana hawnhekk is-sanka fuq is-sufantana. Proset. Thank you. Tajta libsa kompletament differenti. Tieni żmien il-miliet. Arranġament ta' Pola Bela, Maestro Pola Bela, dak kien wieħed mill-albums li kont rixt tita' snin ilu, ma kont abbinet kien ma' kunċert, kien hemm bżonn li pruvajt insib kemm se jkun għanijiet Maltin. Mhux daqshekk faċli kultant li ssib għanijiet tal-Maltin, assoċjati mal-miliet. U dawn l-għanniet jisom jien ngħidilhom li daħlu gverru fl-ispiritu ta' U jien ngħidilhom klassiċi. Eżatt, u din twildet meta nkun żgħir, meta kien żmien ta' design, meta kienu jagħmlu miliet flimkien. Jiġifieri il-grupp Extend, ovvjament kompożizzjoni ta' Charles Dalli għamlet hit bħal ukoll Christmas Father, Tini Pupa, ukoll ma. Vera. U għamilta dik ukoll? Dik le, ma nprovat zom ċerti songs li jixxirqu forsi għall-istil. L-istil tijak u xej. Ma sax kanta kollox. Le, eżatt, imma anka kif
Dawarta tajta oġbitni ħafna, l-istil li tajta kien. Rajta li toqgħod għal dan, mbagħad tifhimni kollox jiddependi wkoll mill-arranġatur ukoll, il-kapaċità tal-arranġatur ukoll toħroġ. Għaldu tħobbu l-miliet? Illum għandu programmek. Imma qabel iktar kont, fimni, qabel l-lum basi tikber wek u anki l-familji, qabel konna kbar mal-kuġini, konna ħati ġan, inkont għamnax manna, allura kullħat t-tsiġġejjin jisna ambasċata. Literalment minn fil-ħodu sa' flaxija. Issa l-essa kullħat tar-rasu, jisu ħad bixra differenti, pero kull żmien fih sabiħ u li kraħti u koll ġifiri. Għax kemm il-darba kun irrid dorqot wara xi lejl minn paġi ma kunx nista' ġifiri kollox fih l-vantaġġ u żvantaġġ. Eżattament. Imma aħna ħanaraw ftit mhux ħażin għax ħadd tkun magħna ftit mhux ħażina hawnhekk biex ittina aktar minn dawn l-għanji sbieħ tal-miliet. Għattilna tajjeb ħafna kif għattilna tajjeb ħafna inti wkoll għandek ukoll CD li kont għamiltu. Mill-album seħem, dan l-aħħar ma bad sirt noħroġ iktar singers. Kif sejra l-setta mużika ktar qablek toħroġ singers, l-ġurnata toħroġ music video, pers li bħal Facebook u għek wieħed jista' il-medja soċjali, il-viżwal huwa importanti ħafna, ma t-investi fih ukoll. Eżatt, ġifieri ħafna drabi l-artisti qed naraw ukoll hawnhekk. Investi wkoll songs Maltin. Proset. Għax jiena fl-ħamra ħannejt ismajna rrid mill-pubbliku Malti. U dik hija xi ħaġa importanti u interessanti. X'hekk ma nkantawx bil-Malti, aħna l-Maltin min ħajkanta bil-Malti. Ħafna drabi aħna rridu naġivolaw il-ħafna nies. Jew forsi jkunu joġbuna ċertu għanjiet ejja ngħidu hekk biex ma nkunux. Imma importanti li nkantaw b'isem pajjiżna. Ħanaraw flimkien. Sorriderò se il tempo che fugge porti con te. Follow me, ascoltami, follow me, abbracciami, follow me, finché vorrai, finché vorrai, finché Xi ġmil ta' filmat hemmhekk. Kunċert li sar sena l-oħra f'żmien ta' Jum il-Fgura. Kunċert li kien involvi orkestra live hemmhekk taħt id-direzzjoni ta' Sur Simon Ellu fl-aħħar l-ismiet sewa ġiel nħawwat kun jomijiet. Ovvjament l-organizzazzjoni wkoll kif taħt fidejn il-Kunsillier Mark Lombardo u anki fidejja jiena ħassib l-aspett tekniku tagħha f'għandek jaqsam x'sound ħadd involvi tipprova tifrankalhom l-space ukoll il-kunsilli għadu waħda ħaġa importanti x'inti għandek budget u timxi miegħu ġifieri u meta tkun jagħtik sodisfazzjon li mhux sempliċement kantajt imma ħassib fil-organizzazzjoni. U mbagħad tkun isjed tista' tifhem li l-organizzaturi meta tkun qed tagħmel xi ħaġa. Eżatt. Pereżempju fil-Knisja konna minna presidija l-Knisja tal-Fgura għandna tilbombja ħafna. Allura konna għamilna s-sistema li kont għamilti fl-istess kunċert ukoll li kont għamilt l-album The Prayer għamilna ħafna tapiti. Biex kemm issa jkun jassorbi. Għalkemm imbagħad il-nies fil-Knisja wkoll ikomplu. Però l-atmosfera kien ħareġ prodott sabiħ. Xi ġmien, proset. Hemm grazzi ovvjament tal-Kunsill Lokali li finanzja xi ħaġa li l-Fgura ma ħanx daqshekk imdorrin. Sabiħ. Din nessun dorma. Meta tara daw tip ta' kunċerti li jsiru f'daw il-locations, daw il-postijiet, hekk hawnhekk qed naraw il-Knisja, jiena nara li tagħti naqra żgħira iżjed esperjenza milli kieku mort. Prova tressa mhux in-nies iridu jmorru t-teatru, imma t-teatru ħajġru wara n-nies. Dik hija fil-komunità. Konna għadna kif tkellimna kif pereżempju biċċiet ta' opri fil-pjazzezz. Iva. Joħorġu biex in-nies kultant tkun iżjed milħuqa mill-nies. Mela, aħna ħanaddu għal ftit momenti ostra ta' riklami. Inti bqgħu hawnhekk għax ħan nisimgħu iżjed il-qudiem ukoll ħattina xi kanzuni. Mela għaldu ħajbqgħu hekk magħna, aħna ħmorru għal waqfa qasira ta' pubbliċità u nkunu magħkom minn hawn ftit ieħor.